il-punot fil-wiċċ dik il-kondizzjoni li ngħidula ekni hija disgrazzjatament komuni ħafna fost it-teenagers u ġib ħafna dwejjaq maħħalix wieħed sakemm jgħaddi minn dina l-fażi jkollu ħafna punot fil-wiċċ li jkunu juġaw ukoll apparti illi ma tantx jagħtu dehra sabiħa. Però wara li għaddi il-fażi jeżisti trattament kif wieħed jista' jtaffi mill-ftit il-konsegwenzi illi tħalli magħha din il-kondizzjoni. X'inhuwa t-trattament li jista' jingħata għal kontra dawn il-ħofor ħanajdu ekkombat. Ħofor, scars, kif tgħid, babar, dbajja, minn kollox ikun hemm. Mela, l-ekni jiva jħalli din il-konsekwenza mdejqa. I mean, ħafna mill-ekni malli tidħol fl-20ijiet tisparixxi. Qed naraw ukoll jgħidu la adult onset ekni, ġifieri ekni tiġi fit-late 30s, fl-aħħar ta' 30s. Tista' tiġi forsi kkaġunata minn stress il-ħajja stressanti li qed ngħixu fiha. Insomma, ovvjament l-iktar importanti li l-ewwel tieqaf l-ekni attiva ngħidu l-aħna. Jiġifieri s-sotu lejn l-axħar tal-kondizjoni, n-nis jikommentaw li għandhom tlet ponu ġodda fil-ġimma. Jek jista' jkun minn dawk tlet nġibu għam zero, nibdew minn hekk. Hemm ħafna, tista' tkompli titkellem għal ħafna ħin fuq kif twaqqaf l-ekni, hemm combination ta' mediċini, ta' mod kif titratta l-ġilda. Meta mbagħad jibqa' l-scars, issa, l-scars huma xi ħaġa, l-scars in ġenerali li hija xi ħaġa li għandna nikkombattu daqs kemm minna nafu nużaw il-mediċina. Dal-aħħar ilu jiġifieri iktar minn 10 snin, hemm aġġeġġo, hemm tul li jagħmel nista' ngħid naqra meravilli. Dan l-aġġeġġo li meta nurjulhom in-nies jekk ma jimportax nurin, jaħsbu jisu l-forketta tax-xitan għax fih 200 labra u l-labar kif kont nitkellmu qabel ibeżu ma ħafna però qabel kemm tarhom veru, però hemmhekk qegħdin. Dawn il-labar li di hija din mela aħna nagħmlu trauma fiżika fil-ġilda. Mela, intaqbu l-ġilda m'hemmx kelma oħra. Il-ġilda kif nafu aħna, malli ttaqqaba jirreaġixxi proċess eżatt biex tagħlaq dik it-toqba. Mela jekk aħna minna 200 toqba, jisna bdejna 200 proċess żgħir biex nagħlqu 200 toqba. Fil-verità meta nagħmlu trattament b'dan nagħmlu mal 200,000 toqba Marelli. Il-mod kif eżatt nirrumblawha fuq il-witch u nagħmlu 200,000 toqba żgħira. U ġieħ labar huma, però verament, I mean, tiġi tħossa li mhuwiex. U naħseb ikun hemm xi anesthetic lokali u xi. Fil-fatt in-nies inġibuhom 45-45 minuta qabel u nagħmlulhom l-oppju lokali li l-wiċċ jiġi nam jiġi. Li ma tħossux daqshekk. Ma tħossux daqshekk. Trattament huwa quick, ġifieri ieħu 5 minuti. Biss. Fuq wiċċ kollu ġifieri kull m'għandek 5 minuti. U ngħidu anke l-infern tissapportihom. Iva, 5 minuti, eżatt. Imma dakinhar ma għamilt xejn. Inti kull ma għamilt bdejt cascade proċess ta' healing, ta' kif qed ngħidu, dan jisu 200 imma mhux 200,000 għax hekk ikkalkulaw minn qatt jgħoddhom insomma. 200,000 proċess ta' fejqan. Fuq livell piccolissimu, micro trauma, micro healing. Issa, meta inti il-ġisem qed isott u jimla daw it-toqob, ħaj sottu jimla wkoll xi ftit mill-iskars li kellek qabel. Issa, il-proċess ta' healing idum ix-xhur. Jiġifieri aħna nafu meta nagħmlu operazzjoni skont fejn, eċetera. Tippretend l-iskar minn fuq s'isfel iddum 3-6 xhur anke iktar. Sa aħna qed nagħmlu mini trauma, però xorta jdum. Issa, li nagħmlu aħna nerġa' naraw dak li jkun wara xahrejn. U jekk hemm bżonn nirrepetu s-soltu. Is-sigriet il-catch ta' dan it-treatment dakku. It's a matter of time and repetition. Jiġifieri da jieħu iktar minn trattament ta' darba. Assolutament. Skont s'intendi il-gravità. Esattament, fil-fatt jiena qatt ma ngħid isma' inti għandek bżonn sitta, inti għandek bżonn tlieta. Aħna naraw step by step. U kemm hu kapaċi jiħilja malajr
il-tip ta' ġilda li kollok inti u kol. Zgur, zgur, kif nafu, hemm ħafna fatturi li jiddeterminaw, I mean, l-età, il-level ta' nutrition, il-kem tixrob ilma, tbejjeb jew ma tbejjebx, l-abitudnijiet tiegħek, ix-xogħol, minn kollox. Però r-riżultat ikun hemm, ir-riżultat u tara għax min tista' tibqa' għaddejja sentejn b'din il-proċess jekk qatt ma tkun tara. U sa dan it-tant inti xorta tista' tkompli għaddejja bil-ħajja tiegħek normali m'għandek l-ebda dbajja jew. Jekk inti persuna li titbenġel ħafna, toħroġ mill-klinik b'dawk ngħidulhom petikkje, qishom mijiet jekk mhux eluf ta' tikek żgħar viola. Għax tant huma pikkolini. U kemm idhom ma jmorru da. Daqs kemm idhom d-benġila normali. Miex komuni, ħankun onesta jiena meta jkun hemm d-benġil komuni ngħidulhom mal-ewwel għax in-nies tajjeb ikun preparati. Però iktar qed ngħidu pereżempju mara ta' fuq is-sittin, kollha dik il-ġilda fina fraġli li huma għax dan ukoll jgħin għall-lines, mhux għall-lines il-fondi. Ma reċinkuna. Però għal-fine lines, jif, għax il-fine lines huma skar. Jiġifieri jekk inti ħatejn il-linji l-fondi tista' wkoll, sorry, l-scars il-fondi bħal tal-ekni tista' wkoll tejn it-tikmix li jkun problemi oħra ta' struttura tal-ġilda. Aħna l-qudiem ħanitkellmu iżjed ukoll fuq trattamenti li jistgħu jsiru għal ċertu tipi. Dejjem biex dak ikun ħossu ħin. Ekku. Għax l-idea mhux il-vanità kif qed ngħidu, imma l-idea li inti dejjem qed tippreżenta ruħek qed tħossok aħjar kemm jista' jkun mill-li veru tkun. Iva, jekk jista' jkun. Jista' jkun dejjem. Dik l-isbaħħaġa.